Et jużaw li li biex u frame up fuq Chris Fern. Mżon li l-autoritajiet għaffu l-pass sabiex jaqbdu l-forzi ta' dlamijiet wara dan laġir. Sos dan ma' Sunday Times of Malta Carmen Chantar li t-eliminija tal-Ministru għas-Saha li ftit aktar minn ġima ilu kalla sospendi li l-anfisa minn kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Medici wara illi gazzetta fil-Pakistan irrapportat għallegat t-ixħim bejna u bejn kumpanija Rib Vitals Global Healthcare ċantar, tibqa tinsisti li hi sempliċi vitma ta' kampanja maħmuġa biex tkisser ir-reputazzjoni tad-deputat Prim Ministru Chris Fern fl ġi-rapportatu kol din id-darba fuq sit Belġan illi Russu li xtara ċittadinanza Maltija ħalla saktar minn 3 miljon euro li l-bint li stess Carmen ċantar Selin ċantar pala allegat kickback li l ħlief Chris Fern. Madra kollu din l-ħbar f'tit tassijat wara ġiet li il masra Ma Times Carmen ċantar saħqed li qed jużaw lila u lil binta biex xi ħadd u jeqret ir-reputazzjoni ta' Fern li fil-fema tagħha qatt mad mill-integrità tiegħu insistet mal ġurnal illi l-allegazzjonijiet illi rċevit miet ta' eluf ta' euro minn għandin il-kumpanija hija gidba, u insistiet illi għatt marċevit penny minn għand xieħat involut fid dil tal-isparijiet. ċantari laqrib il-Ministru Fern mill-2017 fejn kienet ħadmet fil-kampanja tijaw għal-deputat lider tal-Labour. Mistoqsija minn taħseb li hemm wara dan l-allegat frame up Carmen Chantar irrifjutat li tipponta swa balin xi ħadd iżda appellat lill-qrati lil l pulizija u l ġurnalisti sabiex toħroġ il-verità. Fl-aħar ġimgħa Carmen Chantar kitbet darbtejn il komissarju tal-Pulizija Angelo Gafa sabiex jinvestiga l-każ u appellat l maġistrat Gabriella Vella sabiex tisma' x taħħa b'rabta mad-dils ta' Vital Sustiwert. Madanakollu, sissa, kollu, ma kelli Darfisser il wara tali allegazzjonijiet gravi il-Pulizija għadhom lanqas biss avviċinaw. L-Awtur Mark Camilleri min-naħa tiegħu jallega li wara dawn l-issejjerem l-eks mexxej Laburista Joseph Muscat flimkien ma dawk il-Kamilleri sejja soċi kriminali.